رجعكم البروغرام يهور لوكاليتايت سانا نرينغراتاوكم تالي الجماعة رجعكم تنا دمانا ودن الجماعة لقاوكم السند كوتا الزور السنيورا ريتا غريما ندونا مرهبا ونعطو مرهبا وكل للنور في سيلفيا بارنيس غراتسيا حفنا كار من رينغراتسيا وكل للسند كو نهو بيتشير متا نجو عونيك و نintroduċ السند كتانا ليش ينandi رسبت كبير u stigma kbira lejn 68 sindku u 8 kunsill lokali li jifforma viċi sindku kunsilli raw segretarji li dawna jiddedikaw ħafna mill-ħin tagħhom biex jiblu l-lokalitajiet tagħna. Nies hemm barra resqu l-elementi u l-kunsill bil-direzzjoni tas-sindku tal-lokal jaraw kif jilqaw għall-isfidi tagħna. L-iktar ħaġa li ninkwieta huwa li nara sindki li jagħmlu ħafna xogħol, ħafna xogħol isir, però l-ħafna xogħol li jsir ma tkunx hemm għaddija pubbliċità. U għalhekk aħna f'dawn il-programmi nistiednu lis-sindki biex jgħidu x'inhu huma l-pjanijiet tagħhom. Bin-negattività kollha li tisma' mingħand in-nies dan il-pajjiż qabel bidla fil-lokalitajiet tagħna. Illum għandek lokalitajiet li huma notfa ħafna. Illum għandek lokalitajiet li l-ġodna huma taħt ordni. Illum għandek lokalitajiet li tuħu pjeċir tmur ġol-bandi. Illum għandek lokalitajiet li tuħu pjeċir taddim it-toroq għax sar it-tarmak. Illum għandek lokalitajiet li tuħu pjeċir tara stages notfa tal-ogħla kwalità. U dan huwa x-xogħol tal-Kunsill Lokali. U aħna għalhekk aħna rridu ngħinu l-Kunsill Lokali u għalhekk aħna fl-aħħar budget żidna il-budget fejn tidħol l-indafa. Għaliex aħna nemmnu li l-indafa għandha tkun priorità fil-Kunsill Lokali. L-aktar li n-nies igergru jew l-aktar li jersqu għand il-Kunsill Lokali hija fuq l-indafa. Ġifieri jien jekk tgħidli x'tirċievi l-iktar iemes, iktar iemes se nirċievi jiena l-ħin kollu kwantità sa qabel ġejt hawnhekk. Xi ħadd jibgħatlek ritrat dwar boros li kien fil-kantuniera sa xi kultant jiġri. Illi tal-iskemm il jgħidlek ħajgħaddi bejn is-seba u t-tminja. U jgħaddi qabel. Allura inti jkollok dawk il-boros jibqgħu hemmhekk. Issa jien anke tkellimt mal-leża ġieli kien hemm wieħed qal isma' tawni ċitazzjoni għaliex kien hemm iż-żibel barra. Meta il-kontrattur qabeż it-triq ta' dik it-triq m'għamilix. U għamilu l-petizzjoni aħna għaliex kellu raġun. Għaliex li kieku kien il-borża tiegħu biss, imma triq kollha kienet bil-boros. Allora għalaw it-triq kollha ċitazzjoni. Allura it-torta minn huwa tal-resident jew tal-kontrattur. Ma saru l-petizzjoni biex jaqgħu dawk iċ-ċitazzjonijiet għaliex anke kif tkellimna ftit tal-ġranet ilu aħna l-leża qed hemmhekk mhux biex tiġbor il-flus, l-leża qed hemmhekk biex iżżomm l-ordni fil-pajjiż. U għalhekk aħna għamilna collective agreement b'saħħtu tajjeb fejn żidna lil ħaddiema ħalli aktar nies jitħajru jidħlu uffiċjali tal-komunità ħalli f'dan il-pajjiż tagħna il-ħolma li dejjem kellna li dak li naraw barra l-pajjiż tal-uffiċjali tal-komunitajiet għaddejjin fil-kwantità biex iżommu l-ordni u uffiċjali tal-komunità tittara ħaddej fit-triq biex meta t-tfal ħarġu mill-iskola taqsmilhom jekk anzjana qiegħda f'basket tittaqsam ħatejna jekk ġi turist irridu jigwidawh u naħseb hemm irridu naslu. Ma iva obbligat u għandi rispett kbir lejn is-sindki tagħna anke hawnhekk għandna s-sindku ġdida u ma naf kemm taħdem mhux biss fil-kunsill imma fid-djar tan-nies għaliex dik hija l-qalba tal-politika. Is-sindku huwa politiku. Ma dik hija l-qalba ir-ruħ tal-politiku li tidħol fid-djar tan-nies. Sindku merħba. Grazzi u grazzi tal-istedina. Ewwel darba eċitata. Mawlem għandek x'għalfejn. X'għalfejn nitkellmu għal bejnietna. Bejn il-ħbieb ukoll u biex inti wkoll tagħtina ftit informazzjoni dwar il-ħidma tal-Kunsill u fir-rwol tiegħek bħala sindku wkoll f'dawn ix-xhur issa kemmilkom illi lħaqtu tim ġdid ukoll. Aħna bħala Kunsill qegħdin jiena u kollox disa' kunsilliri. Naħdmu ħafna, kulħadd għandu d-dikasteru tiegħu. Isna għaddejn non-stop, kulħadd għaddej, in-nies laqgħuna ħafna u naħdmu ħafna. Nirrapportaw ħafna affarijiet lill-Kunsill, lis-Segretarja, għandha segretarja eżekuttiv taħdem ħafna u anke l-iskrivani l-oħrajn. U nkollhom dibgħu fil-fatt jgħidu ħlibtuna kemm tuna xogħol. Imma x'in-nies jew ġew iżet ewwel l-affarijiet.
saru zed demanding, u jemmizet nis, baranin, u kull ħadd jiġi bil-problemi. Nippruvaw nikkontentaw dak li jkun imma mhix kull ħadd jkun iżgħu. Għal biċċa mela fit ikun naqra impossibbli. Imma din naħdmu bil-qalb. Ma resident, qed jara l-frott. Qed jara l-frott ukoll. Mill-kunsilli. Meta kull dikaster, kull ħadd għandu dikaster tiegħu, kull ħadd qed jaħdem għalih. Suppost bħala raħal inħossni qed ikun iżgħet nadif, qed jiġu iżgħet ewwer in-nies. Fil-fatt bdejna ta' sorti taw dak it-trakk. Iva. U l-ewwel kunna ħallu nbuħġu post u mbagħad f'daqqa waħda minnek post ieħor, iżdeqqa xa minnek quddiem il-kunsill issa, allura dak li jkun ħajmu l-knis jew fil-venda u hekk jgħaddi. Sindku, il-bidu naqra tqila u għall-affarijiet imma mbagħad. Mhux hekk se kemm tirranka ftit. Eħ waħna ħseb li għadna wkoll li qegħdin jiġu ħafna sindki ġodda. Ikun għadhom ħajlibsu żarbun ġdid, jiġifieri u ħadd ma jkun jafta għal xi ġdid hemm qed tkun sindku. Kollok esperjenza imma meta tkun hemm ġo fiha. Jien għandi disa' snin viċi sindku imma baħar jkun batti. Bejn viċi sindku. Kien jibatu li nisu hekk, imma deċiżjoni kont qed tis-sindku. Eżatt. U minn hawnhekk irrid insellem il-lejt is-farrugġa x'ħadem u kan dejjem naħdmu flimkien. U għadna. Kar, tiqtili kemm ħataqbes illum is-solt imma U ta' soddisfazzjon għalija li nixi nsellim l-nejxi sawni. Għalix, nejxi smin kejja li u għaviċi sindku, tille fil-karga ta' sindku, anka nitħollu nara Facebook, ġifiri ma jiddejaqxu għu ritrat ma' sindku. Ġifiri memx ħart fil, għas din hija l-politika, ġifiri xiftit jew wis, se tħossa tgħid tisma' kont sindku tlifta, ħaddit il-rita. Però jien naħseb iva hawnhekk taf li jkun qiegħed tisegwi, naħseb ngħix isu wieħed minn dawk in-nies li ta' eżempju. Għaliex aħna jkollna problemi f'lokalitajiet oħra dak is-sindku ma jaqbix mal-viċi sindku. F'dan il-każ. Jiena dejjem kont leali lejh qabel. U jisa jgħet. Sint, kunti ġibt ilna xi ritratti tal-lokalità sabiħa ta' Żurrieq. Forsi waqt li qegħdin nitkellmu tkun tista' tikkummentalna wkoll u anke tgħidilna dwar xi proġetti li qegħdin iseħħu jew diġà ġew finalizzati f'dawn l-aħħar xhur ukoll kemm ilek ukoll fir-rwol ta' sindku inti. Aħna Żurrieq wara ħall-antik. U l-Knisja ta' Żurrieq bħal kull raħal ieħor qiegħda kienet iċ-ċentru. Ma għadix daqshekk ċentru biss għax kull ħatin. Imma hija ddedikata Santa Katarina Verġnu Matri, jagħmluha festa kbira sa fil-fatt fi 25 suppost il-festa tagħha. Imma mbagħad jagħmluha f'Settembru. Eżatt. U għandna festa oħra kbira il-Madonna tal-Karlu. Li jagħmluha f'Lulju għandna żewġ festi kbar, jiġu ħafna nies, jiġu ħafna turisti. Anke barra mill-Missouri, hemm. Jiġu ħafna. Le, għandna żewġ festi kburin bihom. Issa waħda mill-problemi li għandna wedi naħdmu fuqha u kuna ġab dejna d-darba l-oħra. Inġabar ħafna il-memmek. U beda l-proġetti ħajbdew il-Culvers minn St. Martin Street. X'hemmhekk ma tgħaddix, kulħadd bil-boots jgħidlek. Allura dik waħed mill-proġett u wieħed mill-manifest li kellna qabel elezzjoni. Li nneħħu l-ilmijiet li jiġu minn naħa ta' Bubaqra u minnaħa tan-Nigret u bil-Culvers nippruvaw insibu nara soluzzjoni. Għanna iktar ritratti? Naħseb ila, waħda mill-żurriq sabiħi bħala lokalità. Għandek pjazza verament sabiħa. Għandek qed nara x-xarolla. Il-metra x-xarolla. Sabiħa. Hawnhekk fejn ġejtu intom. Il-metra x-xarolla qed baqa' ħalla ħafna affarijiet minn awtentiċi minn bidunet. Fatt il-metna ta' xarolla għal-benefiċu ta' telespettaturi, waħda mis-siti li nxtelet mill-Kunsill Lokali ta' Żurrieq matul il-kampanja tal-Pink October li din is-sena hija wkoll November li għaddejn propju Novembru wkoll mill-awareness għal-Mart tal-Irġiel wkoll. Minn hawnhekk qed insellem minn George Sammut, kuratur li kien juħsieba ħafna. Infatti il-mitħa kienet tal-familja tiegħu baqa' hemmhekk. Nħeġġeġ in-nies biex jiġi jarawha xi armata u kif suppost. Qabel xejn fejn mitħa hemm kappella. Għax aħna li tnejt iż-Żurrieq għandna kappella għal kull apostlu li ta' Sant'Andrija. Ma kontx nafa din. Għandna fil-fatt waħda mill-kappelli li għandna hija ta' San Matteo. Ma ċċessew kull kappella jew hemm minnhom li huma maluqin? Le, hemm ċa minnhom aċċessew oħrajn maluqin. Waħda minnhom hija tal-Maqluba ta' San Matteo.
Imma Zurriq ħareġ Rendi, allura ħaduwinna li, imma xorta ma. Ekku. Minn għabek jt insellem is-sinku ta' Rendi, jgħi biex kemm li jaħdem ħafna wkoll. Ekku. Ma jċedijiex dak hija. Ma jċedijiex. Hawnhekk huwa l-ġinin tal-ġibjun. Bandi, qegħdin nisbħu l-bankijiet, il-fatt wieħed tal-bebbux għam minnhom wieħed aħmar joħol bil-lines hekk, imma it-ton ta' minni b'ħafna kuluri. Il-mainti, per eżempju, nisja jduna għandna mħsarek nipromu namlu l-maintenance tagħha. Issa problema li kellna kbira tal-ġibjun. Il-ġimgħa l-oħra kellna il-ment u kienet fuq il-gazzetti li hemm xi ħadd qed jagħmel velen waqtatis. Aħna ħriġna stqarrija, iddeplorajna kompletament dal-ġir. Għax mhux hemm. Ħafna kienu qalu li fuq issa jkun il-velen għax kenna it-tfulija u kena ġibna ftit velenu tal-ġridi. Imma is-sanità li għamlu fil-ħitan tas-sejjieħ biex ħajtfawhom mal-ilma. Eżatt. Fil neġa' niddiplora min qed jagħmel dawn l-affarijiet biex jaqfu. Informajna l-pulizija, issa ħa nagħmlu l-kamra, semmek. Eżatt, kont se ngħidlek forsi jiġi introdott. Nagħmlu enforcement jippruvaw. Imma n-nies min jagħmlu l-affarijiet jibgħatu għax qed isiru. Imma ħadd ma jiġi minn quddiem biex jirrapporta. U jiena għidtilhom min jirrapporta żgur ħa jibqa' anonimu. Sidbu, semmejt il-kamera, se naħseb illi f'dal pajjiż għadna ħafna lura milli dal pajjiż ikollu il-kameras. Jekk tmur pajjiżi Londra hija fornuta bil-kameras, jekk tmur l-Amerika fornuta bil-kameras u flimkien mal-leża qegħdin nofru s-servizz. Illi inti tista' għandek post fejn qed jiġi abbużat. F'dan il-każ qed joqgħod xi ħadd qed jitfa' l-velen u xi ħadd li qed jitfalek iż-żibel. Issa jiġ dejjem fl-istess lokra. Il-Kunsill Lokali jinstalla biftejn mal-leża il-kameras u l-leża issa għandha ħaddiema 24 hours illi jkunu qegħdin jimmonitorjaw il-pajjiż kollu. Jekk tgħid li jisma' kuntent b'dak li qed isir. Kim bidu, bdejn iħftit tal-xurilu, saħħaħna l-kontrol room, hemm il-ħsieb illi inkabru dil-kontrol room, għax ikun ħafna kunsill lokali li qegħdin jitolbu biex isiru dawn il-kamera subek. Innatfu lil dan il-pajjiż tagħna, aħna qabel kienu jagħmlu kamera finta, u n-nies kemm seddhom titħaq bihom li għandek kamera finta. Sallum qegħdin ngħidhom isma' ejja ħalli naħdmu bl-aktar mod professjonali. Aħna ma nieħdux piċirna tuċ-ċitazzjoniet. Jalla jasal żmien fejn l-uffiċjali tal-komunità ma jkollhomx bżonn l-uffiċjali tal-komunità li jagħtu ċitazzjonijiet ma jkunu qegħdin hemmhekk biex jedukaw lin-nies u għandna pjan ukoll għall-uffiċjali tal-komunità. X'issa fejn jibgħu qed jedukaw ruħu, rridu nibdew naraw. Ix-xogħlijiet tal-uffiċjali tal-komunità x'jagħmlu? X'jagħmlu? Ġifieri x-xogħol li tagħmel il-Pulizija li jistgħu jagħmluh l-uffiċjali tal-komunità flimkien mal-ftehim mal-Ministru Michael Farrugia jibdew jagħmluhom l-uffiċjali tal-komunità ħalli l-Pulizija jkunu aktar fit-toroq u jagħtu sigurtà lill-anzjani u l-familji tagħna. Forsi nkomplu biktar ritratti sindku għarana fil-fatt dik hija tista' San Juan ieħor Apostlu. Hemmhekk qiegħed fejħa milliri, post sabiħ ħafna. Ftit l-ewwel kell kappella ta' Ħamillieri li hija ddedikata lill-Madonna tal-Annunzjata. Tinfetaħ darba on a Sunday l-ewwel tax-xahar, jieħdu ħsieba suppost id-dinar tħelba. Imma għandna nies għaltra posta miżuri li jieħdu ħsieba. Post nadif ħafna u l-ħadd u għafsinar marru ħafna picnics. Dan ieħor it-tori tal-Wardija. Issa dan huwa kien tal-privat, qegħdin nippruvaw nagħmlu bħala kunsill biex forsi noħdu aħna devoluzzjoni. Imma applikajtu għal devoluzzjoni? Suppost din fil-proċess. Ok. Għaliex kien ikun irranġaw, hemm merja sabiħa ħafna hemmhekk. U nagħmlu forsi naf nagħmlu jew bħala mużew xi ħaġa ħansibu nagħmlu. Kien għamlu xi żmien kien xi. Ma kienx għassa fi żmien. Le mhix dak. Ma dak huwa wieħed mit-13 il-torijiet li hawn ġamal. X'kopo lavuru f'dal pajjiż. Sindku, hemm xi proġetti in the pipeline fosthom semmejt dan it-torri li probabbilment huwa proġetti li għadhom ħax forma. Imma hemm xi proġetti li għaddejjin fuqhom bħalissa. Għadha fuq il-kidba biss, imma jni naħdem ħafna fuqha nixtiequ dar tal-anzjani. Għax aħna żurri ta' wara l-mina. Importanti ħafna. Ta' wara l-mina jew jgħidu qabel il-mina. Aħna żurri sa fi kirkop rendihom qabba.
ma nġaw l-affarijiet. U esem aging population, edin nigru n-nis. Ekku. Wada minnom jienu. Nishtiqo namlu jow night shelter, jow dar tal-anzjani. Mux daqsek easy, ma niprovaw. Imma la mil-ħsib. Mil-ħsib u niprovaw naj ndej u naqra l-onorevoli, għaxur t-tina pom. L-onorevoli għandu ħafna l-qalbu l-anzjani. Il-pjan tal-gvernu għalli ma nħallux persona wahda illi tkun f-waiting list. U jien naħseb tajjeb ukoll dal-waqt noħorġu skema. Fejn kunsil lokali ikun jista' japplika biex ikollu van fil-lokalità. Aħna tuk-tuk. Ma għal minn m'għandux it-tuk-tuk qegħdin nofrom daw il-vannijiet biex aħna nippruvaw naqalawhom mill-pjazza mid-djar tagħhom u jekk kellhom attività ġew il-kunsil. Jekk ridu jmorru ċ-ċentru tas-saħħa l-berċa, jien naħseb li se jkun servizz tajjeb qegħdin naħdmu flimkien ma' Mariża u ma' Natalino biex inkunu nistgħu noħorġu dina l-iskema fejn aħna noħorġu balk tal-flus mat il-kunsil ikun jista' jkompli ħallas. It-tuk-tuk għadha ftit qishom min-nies jistħu naqra, hemm erba' min-nies dejjem jordnaw lila, imma t-tuk-tuk jistħu. Użaw ħafna il-karta fid-djar għamlu informazzjoni, il-kappillan jafża fil-knisja. Biex għax ma jafux, jistħu jużawha. Ma tiskanta, ma nafx għalih. Fil-verità naħseb xi ħaġa divertenti u mezz ta'. Jiena darba kemm tuk-tuk. Wieħed. Tordna ċemplu jumejn qabel ċemplu San Vinċenz u jmur għalihom fil-ħin, u mbagħad jgħidu pereżempju għalina sija u wara u jiġej morru. Le, tajba. Hemm anzjan imorru l-qudies, oħra jmorru ċimiterju. Ġifieri tajba. Tajbin dawn. Tajba. Imma għadna naqra hekk. Sakemm jindara. Kollox bil-mod sakemm jindara. Kollox. Ma nafx xi taqsi ċaġa ħara nagħmel. Ele jiena naħseb illi kif wieħed qiegħed jara fil-riforma li għamilna aħna rridu li jkunu gvern lokali. Illi inti fil-Kunsill Lokali, inti fis-Sindku ssib xi ħadd li jisimak. Inti fil-Kunsill Lokali, fil-Kunsillira tagħna, fis-segreti ssib xi ħadd li jilqak. Li inti tkun parti mis-soluzzjoni f'tal-isfida li jkollhom ir-residenti li aħna ma rridux li r-resident mur darba f'ħames snin jivvota u daqshekk m'għandux x'jaqsam aktar mal-Kunsill Lokali. Grazzi onorevoli, samaw l-naraw kħilġima diħla u kolleka l-ajrit. Sinjora Sindku, grazzi, il-ħini tijir, u dan ġanna program twil, veru, imma u rejtna u kol ritratt zbieħ, għalix nafu kem estetikament iżuri jazabi u kol pala lokalita. Nawguraw li jile, kull-ittin tijak, il-konsillera, il-Vice Sindku, segretario eżekuttif u kol, u ma nafxek xaċ talab xie komment minna ħatijak u kol. Jina nħedġi tizrira, li kull minn kollu problema jġi għanna, mux aħna m'għandniex waġibhom, ma jistgħux ninranġaw kollox billu malada, ma rrida tajba hemm, irrida tajba hemm. Intelli jażira kollha. Nirringrazzjaw lis-Sindku taż-Żuriq Sinjora Rita Grima, grazzi l-Onorevoli Parnis, lit-tim ta' F-Living u grazzi lilkom nittamaw illi narawkom bħallum ġimgħa l-programm ieħor u nlaqgħukom ma' Sindku ieħor. Grazzi ħafna.